minna nipprepara bħal tarxin kollu darma bl-ismaħ tisjin għal-festa magħrufin għanna żgħażagħ kollha maqudin naranna ta' kwalità naħdmu bl-akbar serjetà kollha flimkien aħna f'dawn l-aħħar snin għandna l-aqwa festa fost il-Maltin kemm inna nippreparaw bħal tarxin kollu darma bl-ismaħ tisjin għal-festa magħrufin aħna żgħażagħ kollha maqudin naranna ta' kwalità naħdmu bl-akbar serjetà kollha flimkien aħna f'dawn l-aħħar snin għandna l-aqwa festa fost il-Maltin tafu li issa aħna tal-grupp fl-armar fl-irtieden u anke spara kollha flimkien qegħdin tal-onza maqudin għalina kollha għandhom għajjurin tafu li issa aħna tal-grupp fl-armar fl-irtieden u anke spara kollha flimkien qegħdin tal-onza